għax jimpurtani? Tawk ġob ta' ħafna eluf. Jew għadek qed tistenna u l-wieda saret suq. Mhux għax jimpurtani? Kulħadd donnu jrid ikanta. Min diretta l-Eurovision? Min f'kunċert famuż tal-banda. Mhux għax jimpurtani, imma kollox qed ninnota. Jensen kun qed narbel sewwa qabel nagħżel kif nivvota. Mhux għax jimpurtani. Oħt l-erf, il-mistoqsija. Xi 9:30 nhar ta' Ħamis fil-għaxija.